Ir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF huwa mera ta' dak li qed iħossu n-nies. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat meta l-ħadd filgħodu irrimarka li tkabbir ekonomiku tal-IMF imsejjaħ eċċezzjonali huwa frott deċiżjonijiet tajbin li ttieħdu minn dan il-Gvern. U aħna wieħed mill-ftit pajjiżi bħalissa fl-Ewropa fejn hemm gvern illi deħ fuq il-polz tal-poplu. Qed iħoss eżatt il-polz illi ma neħbewx meta naraw hemm li hemm affarijiet li hemm bżonn li jitjiebu. Anzi, nixprunawha dik il-bidla, ninkoraġġuha dik il-bidla. Il-Prim Ministru spjega kif fil-passat esperti barranin kienu jinnotaw titjib ekonomiku, iżda n-nies mhux talli ma kienu iħossu titjib, iżda talli kellhom iħallsu aktar biex jagħmlu tajjeb għal problemi finanzjarji tal-pajjiż bħal iħallsu kontijiet tad-dawlolin. Iżda issa l-folja nbidlet kompletament. Issa mhux ċertifikat għandna. Nimlew ħajt sħiħ biċ-ċertifikati li tawna minn barra. Imma d-differenza x'inhi mhux qed jħallsu n-nies għal dak ċertifikati? Għaliex? Għax veru, issa mhux qed innaqru mill-problema tad-deficit, issa l-problema tad-deficit solvejnija. Il-Prim Ministru nota kif ħadd ieħor qed jirreżisti l-bidla li qed isseħħ, eżempju ċar huwa fil-qasam tal-enerġija fejn dan il-Gvern beda jaħdem sabiex ineħħi s-sistema ta' żmien il-ħaġar bil-power station taħdem bl-aktar żejt li jinġess. U aħna nirrispettawhom l-istituzzjonijiet li jridu jiddeċiedu fuq il-bidla. Araw id-differenza. Aħna ma nibatux ittri ta' teddit lill-awtoritajiet, lin-nies li qegħdin fuq l-awtoritajiet. U din jidher li hija moda ġdida. Jkollhom każ il-qorti, jmorru jipprotestaw quddiem il-qorti qabel li mħallef jaqta' s-sentenza. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li b'ambizzjoni se jkompli jaħdem sabiex il-ġid jasal għand kulħadd u jkomplu jinħolqu aktar postijiet tax-xogħol sabiex min irid jaħdem ikollu moħħu mistrieħ li se jsib impjieg.